xkejkna bla staġir, kliem m'għandix biex nuri apprezzament. Skur minn qalbi dan ringrazzjament. Tabtiba lil dal-bib fuq l-ispallejn, waslunna il-messaġġ dawn il-kelmtejn, b'xi poeżija prosa jew rakkont. Daħluna fl-ifjen sfond, tabtiba dal-wirs fuq l-ispallejn. Għax flossa tiegħu kbirt, issa ħart f'maġija ta' dal-kliem, illi fl-ħajjina qrajt mill-bidu sa tmiem. Bil-mod il-mod bdejt nikber, niskopri tant siltiet illi kienu tfaslu mill-qalb bl-istess ħiliet. Kliem m'għandix biex nuri apprezzament. Skur minn qalbi dan ringrazzjament. Tabtiba lil dal-bib fuq l-issalli, waslunna il-messaġġ b'dawn il-kelmtejn, b'xi poeżija prosa jew rakkont. Daħluna fl-ifjen sfond, tabtiba dal-wirs fuq l-ispallejn. Għax flossa tiegħu kbirt, issa ħart maġija ta' dal-kliem, mill-bidu sa tmiem. Naħseb jien xi ġmien t-identità għandna b'dil-kitba kburija b'umiltà. Fost l-isna kollha jalsin pajjiżi, isbaħu bħalek jien ma narax. Ruħi minn għajdek bħal fom imbikken li jitkellem u ma jistax. Jekk xi uħud minnkom qegħdin hawn, ktibt il-lanja likom biex taraw li Proset, proset. Molto brava. Michela Dalli, molto proset. brava. Proset. Ftaħna il-programm illum l-ewwel, it-tieni programm minn ġewwa San Ġiljan bil-kant. Lapsus fit-tieni wieħed. Għaliex kien il-Malte bil-kantanta Suppost Michela it-tielet wieħed dan. Dalli. Suppost insabu fit-tielet Michela. programm. Como stas? Ninsab tajba, grazzi. Għandi bżonn bew sa dolodu. Biex niġġifti għaj il-ħatti tajjeb, Michela. Mela, Michela mux l-ewwel darba illi ħdimt magħha, fil-fatt kienet kemm il-darba fil-konkors kanzunet ta' indipendenza u ġvera. Bad tiftakarni żgħar l-ewwel darba li ħadsem kien fit-talent żagħżugħ. Mela. Kont ġejt fit-tieni post bil-kanzunet tal-istorja tagħna, mbagħad bqajt mixja u naħseb issa ħadsem xi 5 darbit. 5 darbiet. Pero diġà, ħajkonna ċans inkellmu il-Michela ftit iktar tard. Ekku. Ħalli nagħtu daqsxejn introduzzjoni lill-telespettaturi tagħna se jkollna waqt il-programm tal-lum ħafna mistednin ovvjament kollox relatat mal-lokalità ta' San Ġiljan.